8 kunsilli lokali ħabbru li mhux se jkunu qegħdin jieħdu sehem fi protesta li kienet se ssir il-ħadd li ġej wara li spiċċat inħatfet minn attivisti tal-lemin estrem. Fis-sqarrija li ħarġu bejniethom, is-sindki tal-Marsa, il-Ħamrun, Raħal Ġdid, il-Pjetà, l-Imsida, il-Gżira, il-Furjana u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali ħabbru li ma kunux se jattendu għal protesta fil-Marsa minħabba l-fatt li nħatfet minn elementi tal-lemin estrem. Saħansitra qalu li l-grupp tan-nies li oriġinarjament ippjanaw din il-protesta mhumiex se jattendu għalija wkoll minħabba din ir-raġuni. Is-sindki u kunsilliera tal-Partit Laburista u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali baqgħu għaddejjin bil-laqgħat mal-Gvern biex is-sigurtà fil-lokalitajiet ikkonċernati tiżdied. Is-sindki ta' 8 lokalitajiet qalu li l-Gvern sema' l-vuċi tas-sindki u tar-residenti u x-xogħol fil-lokalitajiet issa sar u diġà beda jinħass impatt. Sostnew li se jibqgħu kommessi biex dan ix-xogħol jibqa' jsir u fejn ikun hemm bżonn jerġgħu iwasslu leħen ir-residenti mal-Gvern.